Ġimgħa wara li ħarġet id-deċiżjoni tat-Tribunal Internazzjonali tal-Kummerċ fil-kwistjoni bejn Stewart u l-Istat ta' Malta, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal li l-Gvern għamel 5 tim jgħajjad vittorja mingħajr ma l-Oppożizzjoni u l-pubbliku kellhom f'idejhom kopja tad-deċiżjoni. Skont Dr. Borch, il-Gvern ippubblika d-deċiżjoni meta ħass li l-poplu emmen dak li kien qed jgħid. Ikkwota artiklu mid-deċiżjoni tal-ICC li jgħid li minn dan l-arbitraġġ m'hemm l-ebda rebbieħ u staqsa jekk il-Gvern u xiex f'dinja oħra għalih jew jemmen il-gideb tiegħu stess meta skontu ħareġ jgħajjad vittorja. Fil-firma tal-kap nazzjonalista bis-sentenza tal-arbitraġġ joħroġ biċ-ċar li l-poplu Malti huwa l-akbar vittma mill-konċessjoni tal-isptarijiet Kering Grek, San Luqa u Għawdex. Ikkwota wkoll minn diversi rapporti u editorjali tal-Gazzetti tal-Ħadd li qal qegħdin jirrapportaw id-deċiżjoni tal-ICC b'mod differenti għal kollox minn dak li qed jgħid il-Gvern. Taf x'ħareġ minn dal-arbitraġġ għandu raġun illi jgħidu illi filli ngħidu 400 miljun, filli ngħidu ma nafx kemm. Taf x'ħareġ biċ-ċar mill-qorti tal-arbitraġġ illi il-Gvern Malti lil Stewart Tom 900 miljun li suppost 400 miljun minnhom marru fuq proġetti infrastrutturali fuq l-isptarijiet tagħna, fuq l-isptar ta' Għawdex, fuq Kering Grek, fuq St. Luke's. Imma tafx rebħa tagħna minn dal-arbitraġġ. Dr. Borch kompla jgħid li minflok ġew lura Malta bil-flus, mill-arbitraġġ il-Gvern spiċċa b'kont ieħor ta' 5 miljuni li jrid iħallas lil Stewart. Qal li dan imur kontra dak li l-Prim Ministru qal sentejn ilu li lil Stewart mhux ser jagħtihom ċenteżmu ieħor. Il-kap tal-Oppożizzjoni ġibet l-attenzjoni li t-Tribunal stess jgħid li l-protagonisti fil-ftehim għal din il-konċessjoni bħall-eks Ministri Conrad Mizzi u Chris Fearn u s-Segretarji Permanenti ma tellewx quddiem l-arbitraġġ internazzjonali. Staqsa jekk dan seħħx għaliex il-Gvern beża jinkixfu xi affarijiet li jħammrulu wiċċu. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista iwettaq l-investimenti meħtieġa fis-saħħa fosthom fi sptarijiet ġodda, jiżgura li ma jkunx hawn mediċini out of stock u titjib fil-kura paljattiva u s-servizzi tas-saħħa mentali.